Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Klejtin Kakija. U jeżjes illum il-Knisja tagħmel it-tifkira għażiża ta' wieħed mill-orrif kbar tal-Knisja, San Ġwan Grisostmu, isqof u duttur tal-Knisja li kien patriarka ta' Kostantinopli. San Ġwan Grisostmu, l-kelma Grisostmu mhijiex parti minn ismu, imma huwa il-laqam li tawh in-nies ta' żminijietu. Il-kelma Grisostmu tfisser ħalq tad-deb. Għaliex dan ingħatalu dan it-titlu minħabba l-erf kbir u l-mod ta' kif hu kien jitkellem fuq Alla. Ejjew nitolbuh il-Mulej biex jagħtina wkoll fom tad-deb, fom li jkun kapaċi jifaħħar il-Alla, fom li jkun kapaċi jitkellem dwar Alla, għax qabel ma nitkellmu inkunu smajna u lqajna il-kelma tiegħu. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, qawwa ta' min jittama fik, inti ried li l-isqof San Ġwan Grisostmu ikun predikatur ta' fama kbira u f'ħajtu jgħaddi minn bosta tiġrib. Għamel li nimxu il-qudiem fuq it-tagħlim tiegħu u bħalu inżommu sħiħ sal-aħħar bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Għażiż, nitolbok l-ewwel nett li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u ratti l-ħajra l-bnedmin kollha. Għas-slati għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-sliem, fit-tieba u kif jixraq. Dan hu tajjeb u jogħġob lil Alla, is-Salvatur tagħna, li jrid li l-bnedmin kollha isalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu il-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Il-bniedem Kristu Ġesu li ta' lilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd. U x-xita ta' dan ngħatat f'waqta. U għal dan li jien kont magħmul xandar u apostlu. Qiegħed ngħid is-sewwa, minix nikdeb, biex nagħllem lill-ġnus il-fidu u l-verità. Nixtieq li l-irġiel jitolbu kullum kien, jerfgħu l fuq id-dejn safja, bla għadab u bla ġlied. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu imbierek il-Mulej għax sama leħen it-tnejjiet tiegħi ngħidu. Imbierek il-Mulej għax sama leħen it-tnejjiet tiegħi. Isma' leħen it-tnejjiet tiegħi meta nsejjaħ l-għajnuna tiegħek. Kull meta nerfa' jdejja lejn is-santwarju mqaddes tiegħek. Ngħidu, imbierek il-Mulej għax sama leħen it-tnejjiet tiegħi. Il-Mulej u l-qawwa tiegħi u t-tarka tiegħi. Fih it-tamat qalbi
Ksibt lajnuna u ferħet qalbi. Irrodlu ħajr bil-għana tiegħi ngħidu imbierek il-mulej għas-sama leħen it-tnejjiet tiegħi. Il-mulej u s-saħħa tal-poplu tiegħu. Kien tas-salvazzjoni għas-sultan, il-midluk tiegħu. Salva l-poplu tiegħek, bierek il-wirtek, kun ir-raj tagħhom, erfaħħom għal dejjem. Ngħidu imbierek il-mulej għas-sama leħen it-tnejjiet tiegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alla hekk ħab lid-dinja li tal-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu meta spiċċa jgħid lin-nies kull ma kellu jgħidilhom daħal Kafarnaum. U kien hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna għalih li kien marid u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sama b'Ġesu u bagħat xi jħud mid-dixxipli tal-Lut biex jitolbuh jiġi ifejjaqlu l-qaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u bdew jitolbuh bil-ħerqa kbira u jgħidulu jixraqlu li tagħmillu dan għax hu joss il-ġens tagħna u kienu li bnielna s-sinagoga. Ġesu mar magħhom u ma kienx il-bogħod wisq mid-dar meta iċ-ċenturjun bagħat jgħidlu ma' xi ħbieb: Sinjur, toqgħodx tinqala għax jien ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi, għalhekk ħassejt li janqas kien jistħoqli niġi jinsibek jiena stess. Imma int ordna b'kelma u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħt il-kmand tiegħi li l-wieħed ngħidlu mur u imur, lill-ieħor ngħidlu ejja u jiġi u lill-qaddej ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sema dan. Dar lejn in-nies li kienu miexja warajh u qalilhom: Ngħidilkom li janqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Meta imbagħad dawk li kienu mibgħuta reġgħu lura id-dar, sabu lil qaddej qawwi u sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Kemm hu sabiħ dan il-Vanġelu. Kemm hi kelma li lilna għandha timlina bil-kuraġġ. Għax il-Vanġelu mhijiex storja ta' miraklu li għamel Ġesu, imma hija l-kelma ta' Ġesu għalija u għalik illum. Għax kif aħna kuljum biex inżommu fuq saqajna jeħtieġ li nieklu, jeħtieġ li nieħdu arja pura għax inkella nimirdu. Biżżejjed dan iż-żmien ta' pandemija li qegħdin ngħixu, għaliex il-bniedem qed jimrat? Għax fl-arja hemm dan il-virus li qiegħed imarradna. Il-kelma ta' Ġesu hija għalija. Jekk innu tajtu l-ewwel qabel kollox dan iċ-ċenturjun lil Ġesu lanqas biss jiltaqa' miegħu. Imma bil-fidi tiegħu jarah. Bil-fidi tiegħu
jitwettaq il-miraklu. Għax li nara lil Ġesu mhuwiex b'għajnejja, imma li nara l-Ġesu huwa bil-fidi. Propju l-ġimgħa l-oħra kont qed nieħu sehem f'kongress internazzjonali dwar il-Madonna. Konna l-fuq minn 300 ruħ. U wieħed mill-kummenti li ntqalu huwa kumment li jweġġa l-qalb. Qed jgħid qegħdin jimpnu ħafna gruppi Marjani taħt l-isem ta' Marija, ta' parsi jmexxu ħafna talb. Imma mbagħad minn taħt huma kollha gruppi li qegħdin jaħdmu kontra Alla, kontra l-Knisja. X'kontradizzjoni. Naħsbu li aħna nafu. Gruppi li it-tagħlim tagħhom mhuwiex mibni fuq l-Iskrittura, imma huwa mibni biss fuq l-immaġinazzjoni tal-moħħ jew fuq ix-xewqat ta' derjiet. Għalulna qatt daqs dawn iż-żminijiet ma ġew irrapportati derjiet tal-Madonna li jinstabu li huma folot. Dan il-bniedem pagan, barrani, ċenturjun li jgħallot jekk inti titħallat mar-Rumani, inti tiġi mniġġes. Imma dan il-bniedem bil-fidi tiegħu jagħmel esperjenza vera tal-imħabba ta' Alla. It-tieni u l-aħħar punt. L-istess kelmiet, l-istess talba li jgħid dan iċ-ċenturjun aħna ngħiduha kull jum f'kull quddiesa. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda, iċ-ċenturjun qallu u l-qaddej tiegħi jkun infejjaq. U aħna fil-quddiesa ngħidu qgħid kelma waħda u jiena nkun infejjaq. Dawn il-kelmiet nispiċċa biss b'mistoqsija. Dawn l-istess kelmiet, din l-istess tqarrija li jgħid iċ-ċenturjun li jiena bħalu ngħidha kuljum fil-quddiesa. Qed ngħidha bil-fidi jew qed ngħidha sempliċement bid-drawwa. Jeħudi jeżies niftħu qalbna quddiem il-mulej u kif iċ-ċenturjun b'fidi jressaq it-talbiet tiegħu, aħna wkoll b'fidi sħiħa fl-imħabba ta' Alla inresqu it-talbiet tagħna għalina u għall-poplu qaddis ta' Alla. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek, partikolarment għall-Papa Franġisku f'dan il-vjaġġ missjonarju li qiegħed jagħmel fl-Ungerija, fis-Slovenja biex iħalli il-ġejt mixtieq u jwassal il-kelma tiegħek qalb il-popli kollha. Nitolbuk mulej għall-insara persegwitati għaliex huma tiegħek qegħdin jiġu persegwitati imkeċċija mingħajr twelidhom biex ewwel qabel kollox isibu min jilqagħhom u jsibu fik il-qawwa u t-tama. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan Griżostmu nitolbuk mulej li minn fomna joħroġ biss kliem ta' tifħir u mhux dan jew theddid. Għamel li mifhomna joħorġu biss kliem ta' mħabba modrija. Nitolbu. Nitolbuk mulej
biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino inti tkompli dbirek il-familji kollha tagħna. Dbirek koll il-familji tal-immigranti tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda tagħna u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' missier Qaddiż dawn it-talbiet li l-poplu tiegħek qiegħed iressaqlek b'umiltà u b'imħabba. Kompli jentimlina bl-ispirtu tiegħek biex ilaqqana miegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ikun joġbok u Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' San Ġwan Grisostmu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, niżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Grisostmu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddiż, Qaddiż, Qaddiż. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddiż tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati bħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San Ġwan Griżostmu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif nista' nagħti ġieħ u glorja lil Alla? Bil-kliem, billi ngħixu bejnietna l-imħabba vera. Ir-rispett lejn xulxejn, l-għajnuna lil xulxejn, il-mqaħfra lil xulxejn. Kif il-mulej innifsu jaħfer lilna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet ta' dinja, ħen jindawk huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi.
Ejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Nitolbu ko Alla ħanin biex is-sagramenti mqaddes li bih tqarbilna fit-tifkira ta' San Ġwan Griżostmu iwettaqna dejjem iżjed f'imħabtek u jżomma fidili fl-istqarrija tal-verità bi Kristus Jedna. Jew npoġġu il-familji tagħna taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pinu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.